Inselmilkom u nilqakom ħbib tiegħi għal programm ieħor studju tal-Paraxa fejn fih issa drajtu nagħmlu studju ġimgħa wara ġimgħa tal-Paraxa tal-Kelma tal-Alla u fil-Paraxa tal-lum il-Paraxa tal-lum jisimha Vayeshev u ħatoħodna minn Ġenesi kapitlu 37 vers 1 sa kapitlu 40 vers 23. Vayeshev illi bil-Malti tfisser u baqa' ħaj. Għaliex għax ser nitkellmu fuq Giuseppe li kien nadru aħna mibjuħ minn ħutu u li nafu li oriġinarjament tridu joqtluh imma baqa' ħaj u mbagħad bijaw skjaw spiċċa Eġittu bħalma se naraw u baqa' ħaj. U biex nibdew niddiskutu il-Paraxa tal-lum nagħmlu enfasi żgħira li Giuseppe kien il-favorit fost l-ulied li kellu Ġakob. Fost 12 tifel li kellu Ġakob, Giuseppe kien il-favorit, għalkemm sa kemm kellu Giuseppe kien kellu biss 11, jelli għax Benjamin kien għadu ma twilidx. Xi ħaġa rridu nżommu f'moħħna meta naqraw il-kelma tal-Alla hija li dawn mhumiex sempliċement rakkonti, mhumiex sempliċement stejjer li aħna nieħdu pjaċir naqraw biex naqraw rakkont. Imma rridu nżommu f'moħħna li dawn huma stejjer veru. Il għaliex minn da l-istejjer hemm ħafna affarijiet x'nitalmu, mhux sempliċement taqra l-istorja u taqa' fehm, imma x'inhu il-messaġġ li Alla l-Missier qed iwasslilna permezz ta' dawn l-istejjer. U fl-istorja ta' Giuseppe fija mill-inqas xi 17 punt differenti li bħalma dejjem ngħidu ma nistgħux niddiskutuhom kollha f'dan il-programm. Ħanaqbdu żewġ punti, ħaniftħu ħafna għal min verament irid jistudja għal min verament huwa interessat li jistudja se niftħu suġġetti u jista' jmuru jistudja min irid u jara dak li qed ngħidu minn fejn hu ġej u x'veru jew le. Imma xi ħaġa rridu nżommu f'moħħna meta nitkellmu fuq Giuseppe huwa l-fatt li bħala karattru Giuseppe huwa tipoloġija jirrappreżenta lil Jexua il-Messija tagħna. Imma mhux biss. Bħalma se naraw. Giuseppe jirrappreżenta kultant ukoll jirrappreżenta lilna. F'ċerti affarijiet li jagħmel Giuseppe jirrappreżenta lilna. U biex nibdew l-istudju tagħna marru miegħi fil-ktib tal-Ġenesi, kapitlu 37 ħarbdew minn vers 2. Vers 2 li għajtek. Danu nisel Ġakob. Kellu 17 sena Giuseppe meta kien jara in-naġ maħutu u qed naraw hawnhekk allura da hemm mill-ewwel il-kelma tal-qed tgħid in-nisba dan wasal Ġakob. U Giuseppe kellu 17 sena, fejn huma l-10 ħutu l-oħra? Għaliex meta qed jitkellem fuq nisel Ġakob beda minn Giuseppe. Għax Giuseppe huwa l-aktar importanti. F'dan il-każ ma ninsewx li l-mument illi Ġakob kien sar Iżrael u l-moment li kellu Giuseppe jilgħab parti kbira f'Iżrael bħalma dejjem ngħidulkom aħna dak il-poplu li Alla ferrex mad-dinja kollha minħabba l-idolatrija nissejħu id-dar ta' Giuseppe, dak li Alla illum qed isejjaħ lura dawk li qed jisimgħu għax mhux kulħadd qed jisma' l-mulej jsejjaħlu lura u qed jeqpa' fil-knejjes moderni u ma jridx jagħti każ dak li Alla qed jgħidlu fil-verità fil-kelma tiegħu. Imma għal min irid verament jisma' u jifhem id-dar ta' Giuseppe aħna li aħna mxerdin mad-dinja kollha nilagħbu parti kbira dik li hija Iżrael. Għaliex bħalma dejjem aħna nagħmlukom aħna parti minn Iżrael li kil-fera salvaġġa imlaqma maż-żebbuġa naturali. Iż-żebbuġa naturali li hija Iżrael u aħna imlaqma magħha. It-tnejn li aħna kemm is-salvaġġa u kemm is-siġra naturali nerdaw mill-istess seruq illi huwa Jexua il-Messija. Li hija l-kelma tal-Alla magħmul bniedem, dik l-importanti li nkunu nafu. Allura x'qed naraw hawnhekk. Għaliex il-kelma tal-Alla semmi l-Giuseppe u mhux il-10 ħutu l-oħra. Ma ninsewx illi Giuseppe kien it-tifel ta' Rakela. Rakela illi
kienu ħobb Izrael, ma ninsawx li Izrael rrid l-ewwel jiżżewweġ ir-Rakela, imma Laban missiera daħaq bieħu taħ Lea, imma mbagħad xorta żżewweġ lir-Rakela wara u l-Rakela kienu ħobb. Għalkemm Rakela l-kelma tgħidilna kienet ħawlija ma setax ikollha tfal. U allura naraw li Lea u ż-żewġ sefturi kemm ta' Rakela u kemm ta' Lea kellhom l-ulied ta' Izrael, ta' Ġakob, u mbagħad wara ħafna Rakela kellha lil Giuseppi. Allora Giuseppi kellu jkun intenzjonat, kellu jkun suppost l-ewwel wild li kellu jkollu Izrael. Ejja ħalli inkomplu naqraw x'tgħidilna l-kelma. Ġenesi, kapitlu 37, vers 2 tgħidilna hekk. Kien daqsxejn ta' tifel għal ħdejn ulid Bilħa u wlied Zilfa li huma s-sefturi ta' Rakela u ta' Lea. In-nisa ta' missieru. U Giuseppi wassal x'nija ħżiena fuqhom l-missieru. Ma nafx qed naraw Giuseppi jiġi jgħid il-missieru ħutu x'kienu qed jagħmlu. Il-kelma tgħidilna x'nija ħżiena ma jfissirx li Giuseppi kien qiegħed jikdeb. Giuseppi kien qed jgħid il-verità. Imma xi tgħid biha l-kelma tagħha meta tgħid Giuseppi kien qed iġib xnijat ħżiena lill-missieru dwar ħutu ġifieri kien qiegħed itsekksek fuqhom, kien qed jagħmilhom il-malafama. U hawnhekk fejn sa ċertu punt Giuseppi jirrappreżenta ħafna lill-Kristjani. Il għaliex għax kien qed itsekksek, kien qed jagħmel lill-Kristjani jsejħulu gossiping. Hekk kien qed jagħmel Giuseppi, kien qed itsekksek fuq ħutu, kien qed jagħmilhom il-malafama, kien qed jgħid il-missieru affarijiet illi ma kellux għalfejn jgħidhomlu. U ħanaraw x'ġara talli qallu dal-affarijiet il-missieru, imma l-mistoqsija di x'kellu f'qalbu Giuseppi. U allura x'għandek f'qalbek inti meta inti tagħmel bħal Giuseppi, meta inti itsekksek fuq in-nies, meta inti tagħmel gossiping. Gossiping jistgħu jkunu ħafna affarijiet, mhux biss sempliċement għax ngħidu xi ħaġa fuq xi ħadd, imma meta nieħdu il-każ f'idejna mbagħad allura aħna rridu nibdu ngħidu x'naħsbu aħna li ġara, ma dak li qedna aħna ma jkun ġara xejn, imma n-nies semgħu x'edna, n-nies imorru jgħidu x'edna aħna u l-kelma tieqpa' timxi u hekk inkunu qed nagħmlu gossiping, nkunu qed inseksku qed nagħmlu malafama fuq in-nies. Dan ma narawx biss Giuseppi hawnhekk interessanti l-istorja x'dan narawh ukoll iseħħ meta Mosè jibgħat il-12 il-spjun, ħansejħulhom hekk, jispjunaw, għalkemm jien ma tantx inħobb nuża l-kelma jispjunaw, kellhom imorru pjuttost jikkonfermaw, imma il-kelma sejħilhom l-ispjuni u allura bagħat 12 persuna jispjunaw fuq Ġeriko u naraw 10 minnhom ġejjin lura b'rapport. U ir-rapport tagħhom ma kienx gidba, kien verità. Fil-faċ qalu isma' hemm il-ġganti illi aħna ħdejhom nidru isna ġurati daqshekk kienu kbar dawn in-nies ħdej il-poplu ta' Mosè għaliex għax nafu dak iż-żmien kien hemm il-ġganti jgħixu f'daw l-bliet. Imma l-iżbal tagħhom x'kien? Tinsewx ma kinux qed jikdbu, kienu qed jgħidu l-verità. L-iżbal tagħhom kien illi f'qalbhom ma ġarrewx dak li qallhom Alla. Illa li xaxalla għallhom ismejna ħanibatkom f'belt fej fija l-asel, fej fija l-ħalib bl-abbundanza. U Mosè bathom daw, suppost kellhom jiġu lura jgħidu iwa ta' mill-art mimlija asel, l-art mimlija ħalib, l-art mimlija frott kbir nafu li kolan u teneb ġewwa Iżrael fih daqsix għal min ġie mar Iżrael bħalna forsi raħbajn eħda bħal ma rajnieh aħna kollha nqut tal-għeneb kbir ħafna u dan huwa r-rapport li suppost kellhom iġibu lura dal-ispjoni u mhux jaqtaw qalb in-nies u jgħidulhom isma' hemm il-ġganti daw raw bajnejhom l-abbundanza, raw il-ħalib, raw l-asel, raw il-frott daqsix, imma x'ġara flok ħarsu lejn dawn l-affarijiet ħarsu lejn in-nies tal-lokal. U fil-rapport tagħhom flok ġew jgħidu iwa ta' Alla sewwa għalilna bil-maqlub ta' hekk ġew taw rapport ħażin. Mhux fazz, mhux gidba.
imma kien rapport ħażin, xi ħaġa li ma kellhomx jirrapportaw. Fil-fatt ma ninsawx li Alla imkien ma wedhom li daw kienu se jidħlu l-arti jirbħu hekk, ma jfissirx li ma kellhomx jiġġieldu għalih, anzi Alla stess qallhom illi jridu jiġġieldu biex jirbħu l-art, imma wedhom illi kienu se jirbħu. Allura qed taraw l-iżbal tal-ispjuni x'inhu f'dan il-każ. Bħal dejjem kull paraxa il-kelma talla kollha kemmi mill-tip tal-Ġenesi sa tip ta' Rivelazzjoni titkellem fuq il-fidi u prattikalment hawnx qed naraw nuqqas ta' fidi. Li kollox idur skont dak li tara inti. Huwa wieħed mill-iżbalji li jagħmlu ħafna Kristjani meta jkunu għaddejjin minn ċertu ċirkostanzi, jaraw iċ-ċirkostanza ta' madwarhom u jinsew Alla x'qiegħed jgħid fil-kelma tiegħu dak ninsewh f'ċertu ċirkostanzi. Allura x'kien l-iżbal tal-10 ispjuni f'dal każ? Qalu l-verità imma tkellmu kontra il-weda għaldaqstant ma kienux qed joperaw fil-fidi. U anke Giuseppi f'dan ir-rakkont ma kienx qiegħed jikdem il-sienu ma x'għamel? Għamel mala fama l-ħut u meta seta' qatt kwiet u ma qal xejn. Wassal għal xnijat ħżiena fuq ħutu. Nerġa' ngħid, ma kienx qed jikdeb. Kien qed jgħid il-verità. Imma x'ġara? Naraw issa x'ġara, ma qabel naraw x'ġara. Importanti naraw x'għandu xi jgħid anke l-Apostlu Pietru. Għaliex ħafna jgħidulna intom titkellmu ħafna fuq it-Testament l-Antik. Jiena nerġa' ngħid fl-opinjoni tiegħi il-kelma talla hija kelma sħiħa mill-Ġenesi sa Rivelazzjoni ma fihiex Testament Antik u Testament Ġdid huwa xi ħaġa li ħħalaq il-bniedem, imma biex nissodisfaw il-daw li għandhom dawn il-mistoqsijiet. Ejja naraw x'qal Pietru. Pietru li kien apostlu li kiteb itri apostoloġi itri fit-Testament il-Ġdid u naraw x'qal Pietru allura issa f'dak li jekk sejjaħ it-Testament il-Ġdid. U jekk marru miegħi fl-ewwel Pietru kapitlu 3 vers 10 jaqra hekk. Għax kif hemm miktub mela diġà Pietru qed jirreferi għal xi ħaġa li qiegħda miktuba. Fejn qiegħda miktuba li tinsawx fi żmien Pietru, it-Torah kellhom u l-kitbiet tal-profeti. U għalhekk kien qed jirreferi Pietru. Mela Pietru li huwa apostoliku qed jikteb fit-Testament il-Ġdid qed jirreferi għal dak li hemm fit-Testament l-Antik. Ejja naraw x'qal. Għax kif hemm miktub min irid iħobb il-ħajtu u jara jiem ħinja ħajħares il-sienu mill-ħażen u xuftejh mill-erq. Ta' xiex kien qed jgħid Pietru hawn. Tafu li hawnhekk Pietru kien qed jirreferi għal ktib tas-Salmi. Araw xejn il-ktib tas-Salmi, Salm 43 versi minn 12 sa 14. Ejja wulidi, isimgħu lili, jien il-biża tal-mulejn għallimkom, minu il-bniedem li jħobb il-ħajja u jixtieq jara omru kollu risq. Ħares il-sienek mill-ħażen u xuftejk minn kliem il-qerq. Qed taraw x'kien qed jikkwota Pietru. Mela Pietru li huwa apostlu fit-Testament il-Ġdid kien qed jikkwota x'qal David fit-Testament l-Antik. Hawnhekk fejn jaqa' dejjem l-argument lezzjoni wara lezzjoni, studju wara studju, ġimgħa wara ġimgħa, vers wara vers, jaqa' l-argument illi llum m'għadniex taħt il-liġi. Anke Pietru qed jikkwota mill-Antik Testament, qed jikkwota minn xejn miktub fil-liġi tal-Alla. Allura kif nistgħu ngħidu issa li di m'għadniex taħt għalfejn qed jikkwota minnha Pietru allura. Nesa jgħidlu l-mulej li ma kienx seqpa taħt il-liġi. Mhux biss għandna wkoll l-Apostlu Ġwanni, naraw x'qal Ġwanni. Marru fil-ktib ta' l-ewwel Ġwanni, litra ta' l-ewwel Ġwanni, it-tielet kapitlu vers 18. Tajt hekk ara. U liedi ma nħobbux bil-kliem u tpaċpiċ imma bl-emil u bis-sewwa. L-istess ħaġa qed jgħid Ġwanni, l-istess ħaġa li qal Pietru, l-istess ħaġa li qal David. Biex inżommu ħalqna magħluq u ma noqgħodux naqraw xnijat u ma noqgħodux impallaw fil-vojt u ma noqgħodux nagħmlu mala fama. Illa għaliex għax huwa importanti ħafna li żomm ħalqek magħluq u toqgħod attent xi tajt. Ara Ġob issa ħammorru li Ġob skont l-istudjużi huwa l-ewwel ktieb li kien hemm miktub, jiġifieri
min ma jrid xi kwota issa, allura qas ktib ta' ġob ma aħna ħan ikkwotawx veru. Imma ra xi ġob, kapitlu 6 vers 24, għalmuni mela. U jiena niskot. Femuni fejn stajt mort żball. Tarawx qed jgħid Ġakob għalmuni u jiena niskot. Tallem il-kelma Talla u l-kelma Talla fil-proverbi, ħana naqraw ta' xejn il-proverbi, jgħidlek isma' jekk tela ħalqek tkun qed tagħmel pjaċir tbillilek innifsek. Araw xejn, proverbi 21 vers 23. Min irrażżan fommu u lsienu iħares mill-lawġ lilu innifsu. U allura dan jurina li Giuseppi seta' għalaq ħalqu kien jefita ħafna inkwiet. Kieku għamilx il-rapporti li għamil fuq ħutu, Giuseppi ma kienx jidħol fl-awċ li daħal. Imma le, rrid imur għand missieru u joqgħod jgħid kollox fuq dak li sema li l-ħutu jgħidu u ra li l-ħutu jagħmlu. Imma ħankomplu ġdana ma kienx l-uniku ħaġa illi daħlet il-mibeda bej Giuseppi u ħutu. Ġenesi 37 versi 3 u 4. Iżda Izrael kien ħobb il-Giuseppi aktar minn ħutu kollha. Għax kien twelidlu fix-xjuħitu u għamillu libsa twila bil-kmiem. U ħutu intnebħu li missielhom kienu ħobbu aktar minn ħutu kollha u saru joboduh u ma kellhomx ħila ikellmuh bislim. Tafu kemmu gravi dal-vers, tafu kemmu importanti. Ħutu ma kellhomx ħila ikellmuh bislim, ma setawx ikellmuh bil-ħlewa, ma setawx ikellmuh bil-paċi f'qalbhom, ġara issa bdew joboduh. Issa saru jafu li għax deqgħod imur tseksiklu għax joqgħod imur jgħidlu kollox fuqna, joħobbu missierna. U x'għamillu? Għax joħobbu missieru għamillu l-libsa ta' ħafna kuluri. Sfija sinifikat, xi ħaġa li forsi ma tisimgħux fuqha fit-tagħlim fil-knejjes imma il-kod ta' ħafna kuluri nerġa' ngħid jirrappreżenta il-ħafna nazzjonijiet li jaqgħu taħt id-dar ta' Giuseppi. Id-dar ta' Giuseppi li tagħmel parti minn Iżrael li hija mferxa mad-dinja kollha u għalhekk Giuseppi kellu dak il-kod ta' ħafna kuluri għaliex għax jirrappreżenta ħafna nazzjonijiet differenti. Ma ninsewx li Efraim u Manesse huma ulied Giuseppi. Hawnhekk forsi nibdew nibnulkom ukoll xi tagħlim milli s'issa għadna ma tellajniex fuq l-internet fuq YouTube minu Efraim. Minu Manesse u l-istudji issa hekk ħanoħorġu anke mill-kelma Talla fis-sens mhux ħanimxu bisma l-Bibja ma ħanaraw xi tgħid l-istorja kif nirrekordjat li ċaqalqu minn pajjiżhom il-poplu Talla kif spiċċa ferrex mad-dinja kollha u naraw illi Efraim huwa ir-Renju Unit waqt li Manesse huma l-Istati Uniti tal-Amerika. Ma dak huwa studju li nagħmlulkom il-qudiem għax joħdilna ħafna xogħol, huwa studju li mhux biss irdu ngħidu imma rdu nagħmlukom anke stampi imma bil-mod il-mod ma naqtawx qalbna naslu biex nagħmlulkom ukoll. Ħankomplu. Xi ħaġa oħra li affondit il-ħut Giuseppi kienet l-interpretazzjoni tal-ħolm li Giuseppi ħolom. U nafu li daw fehmu, Giuseppi x'kien qed jgħidilhom meta kien qed jinterpreta l-ħolm tiegħu, daw fehmu li xi darba daw rridu jinżlu wiċċhom mal-art iqemuh. U ħadwa kbira. Speċi aħna rridu nqimu l dan li żar wieħed l-għandu missieri, li żar wieħed mill-ħutna rridu nispiċċaw inqemuh, da suppostu jqim lilna x'aħna l-kbar. U allura naraw issa li jibdew jaħsbu biex jeħilsu minnu. Imma għalfejn eżattament ridu jeħilsu minnu. Ħanaraw għalfejn ridu jeħilsu minn Giuseppi. U naraw xi tajt il-kelma. Fil-fatt immorru fuq fil-ktib ta' Proverbi, morru fil-ktib ta' Proverbi, kapitlu 18 vers 19 jaqra hekk. Ħuk imweġġa jsir għalik bħal belt qawwija u l-ġlied qiebes daqsbib ta' fortizza. L-istess ħaġa li qed naraw hawnhekk x'ġara bejn Giuseppi u ħutu. Tajjeb, l-xħutu kienu mweġġajn saru bħal belt qawwija, isomru fortizza u Giuseppi ma setax jidħolġa fiha fl-istess ħin jattakkaw lilu. Imma naraw għalfejn.
Allura qabel naqraw vers 19, ejja naraw x'jgħid vers 17 l-ewwel. Għax vers 17 issa jila parti importanti fit-tagħlim tagħna. Illa x'tinsew xettilkom Giuseppi jirrappreżenta f'ċertu momenti lilna. Imma dan il-vers jirrappreżenta setturi ieħor ta' nies fil-Knisja Kristjana. Ejja naraw. Proverbi 18 vers 17. Min jitkellem l-ewwel taħsbu għandu raġun, sakemm ħaddieħor jarblu u jistaqsih. U x'qed naraw hawnhekk? Hawnhekk qed naraw illi xi ħadd sakemm jitla' fuq il-pulptu u jgħallem in-nies kulħadd jolli jdej Amen, Halleluja. Il-mument li jiġi xi ħadd u jgħid tisma' il-kelma talla tgħid differenti hemmhekk jibda l-inkwiet. U x'jagħmlu jispiċċaw biex anke jgħidulek biex issa ma teqpax tattendi dik il-komunità, jgħidu l-kulħadd biex jaqtak fuq Facebook bħal dak li qallu Malta bissaw in-nies ta' dik il-komunità, segwaċi u ħbib tiegħek, ma jimpurtax. X'qed naraw? Qed naraw illi dawn in-nies tant jibżaw mill-verità illi jaraw kif jalqu l-ħalqek, jibnu ħajt bħal ta' fortizza biex in-nies li għandhom maħkumin taħtom ma jkunux jistgħu jisimgħu dak li inti qed toġġezzjona għalih. Għaliex? Għax jafu li inti tkun qed toġġezzjona għandek raġun. U jridu biss li n-nies tisma' dak li jgħidu huma x'jekk in-nies jisimgħu l-verità jibdew jistaqsu l-mistoqsijiet u l-mexxija spiritwali fil-knejjes da ma jridux. Għax il-moment li inti tibda tistaqsi bħalma staqsejna aħna ta' Messjanik Malta, għaliex staqsejna aħna skoprejna l-verità. Imma jekk toqgħod bil-qiegħda fl-ewwel fil-liera tolli jdejk Amen u Halleluja qatt m'inti ħadd iskopri il-verità. F'kelma waħda daw in-nies kemm l-għalliema u kemm min qed jismagħhom imma aktar l-għalliema ma jridux jisimgħu bil-verità. Għax il-verità twaqqalhom l-imperu tagħhom, il-Knisja tagħhom. Allura jaraw kif iżommuha mistura bħal fortizza, idawruha kif qed jgħidilna l-proverbju idawruha b'sur biex il-verità ma tistax tidħol. Ejja ħankomplu fuq il-libsa ta' Giuseppi. U fil-każ ta' Giuseppi l-libsa kienet dejjem marka ta' identifikazzjoni. Fil-faċċ naraw illi meta ħutu rridu jqarqu b'missierhom x'għamlu ċabsu l-libsa ta' Giuseppi bid-demm marru ħadu ilu qalu isma' pa, di mhux il-libsa li inti għamilt il-Giuseppi għax ara miksija dejjem naħseb attakkah xi annimal feroċi u qatlu. U missieru għax l-libsa u jaf li dik il-libsija ta' Giuseppi hemm minnhom. Mela il-libsa li kellu Giuseppi hija marka ta' identifikazzjoni. L-istess ħaġa naraw fil-każ tal-mara ta' Potifer illi akkużat il-Giuseppi li prova jattakka, provat iżommu għax riditu ridet twaqqa fil-fatt u ħatfitu mill-kowt imma Giuseppi neżal kowt ħarab u baqgħet bil-kowt f'idejha u żammitu biex biħsed tidentifika li jena Giuseppi ġi fil-kamra tiegħi araw neżaw ħalleħ warajh il-kowt. Mela x'qed naraw li il-kowt ta' Giuseppi dejjem kien marka mezz ta' identifikazzjoni għal Giuseppi. X'in il-mistoqsija? Jista' jkun il-poplu Talla għandu marka ta' identifikazzjoni? U l-kelma Talla tgħidilna iva. Ħanaraw 3 punti fil-kelma Talla fejn il-poplu Talla għandu marka li bih jiġi identifikat. Identifikat kemm fiżikalment u kemm spiritualment. Jiġifieri marki li ma jarawhom in-nies jgħidu dew wieħed mill-poplu Talla. U hemm marki oħrajn spiritwali li l-anġli jaraw. Ejja ħanaraw x'inhuma. U hawnhekk nitlobkom tmorru miegħi fil-ktieb tan-numri importanti illi jekk ma tkomx il-Bibja tiktbu dell-iskritturi era li ġdaw ma skritturi li ħafna jiġu kontrina fuqhom. Imma prattikament ma jkunux qed jiġu kontrina, jkunu qed jiġu kontra il-kelma Talla. X'aħna l-kelma Talla ħana naqraw. Ktib tan-Numri kapitlu 15 versi 37 sa 41. U jaqra hekk. Il-mulej kellem il-Mosè u qallu:
kellem il-luliet Izrael u għajdilhom millum il-qoddim iddendlu il-ġmiemen fit-truf fil-mantar tagħkom u ddendluhom mal-ponot tal-mantar b'qafla kaħla. U dawn l-ġmiemen iservu mal-li tarawhom tiftakru l-liġijiet kollha tal-mulej. Naħseb il-Kristjani bekk m'għadhomx jilbsuhom għax illum m'għadniex taħt il-liġi jgħidu allura ma jilbsuhomx. U tħallsuhom. U ma tintilfux wara qlubkom u għajnejkom ma jiġbdukomx għaż-żina. Hekk tiftakru tagħmlu l-kmandamenti u tkunu qazzin għall-mulej Alla tagħkom. Naħseb li bekk jgħidu maħniex taħt il-kmandamenti daw issu m'għadhomx jilbsuhom allura insew li hemm l-10 kmandamenti tal-mulej. L-aħħar vers, jien il-mulej Alla tagħkom li ħriġtkom mill-art tal-Eġittu biex inkun Alla tagħkom, jien il-mulej Alla tagħkom. Ma nafx kemm il-darba repetija il-mulej jien Alla tagħkom ġifieri għamlu kif qed ngħidilkom jien. Xi ħaġa għallimna tridu tagħmlu minn ġenerazzjoni għal ġenerazzjoni għal dejjem tilbsu dana il-ġmiemem li huma marka illi bihom tingħarfu li intom il-poplu tiegħi. U permezz tagħhom intom anke tiftakru fil-kmandamenti tiegħi, mhux ta' b'xejn id-dinja nsit il-kmandamenti. Ħankomplu. Marka oħra li insibu il-poplu tagħna din id-darba hija marka spiritwali, insibuha fil-ktieb ta' Eżekiel kapitlu 9 vers 4. U Eżekiel kapitlu 9 vers 4 jaqrek. Imbagħad il-mulej sejjaħ lir-raġel li bes il-għażel li kellu l-meħtieġ għall-kitba fuq ġenbu u qallu għaddi minn nofs il-belt, minn nofs Ġerusalem. U għamel il-marka taw fuq ġbin dawk li ssibhom jitniedu u jitbikkew minħabba l-żiżiet kollha li jsiru fiha. Mela hemm nies illi għax jiddispjaċihom ta' dak li qed isir f'Ġerusalem huma spiritwalment immarkati. Alla jaf min huma. Alla jaf min huma daw in-nies illi verament jitolbu għal Ġerusalem bħalma tgħidilna l-kelma tal-Alla fis-Salmi, itolbu għal paċi f'Ġerusalem. Imma Alla jaf min huma daw in-nies sinċira li verament qed jiddispjaċihom jaraw il-Ġerusalem hi kif inhi. U allura daqstant spiritwalment huma mmarkati. Ħanaddu għal marka oħra. Marka li hija importanti ħafna, ħafna jiġu kontrija, il-Knisja Kristjana tiġi kontra din il-marka, basta noħorġu ngħidu biċ-ċippa li qasija biblika kien miktub fil-Bibja li xi darba bnedem ħajġi ċċippjat bħala marka, imma għax hemm films, speċjalment is-Sense Left Behind li tagħmel hekk, turi hekk allura nemmnu hekk u ħafna jippritkaw hekk tiskanta. Imma ħanaraw x'inhi din il-marka illi irid ikollna biex nuru li aħna talla l-Missir. U immorru fil-ktieb tal-Eżodu kapitlu 31 vers 13. Kellem il-lulid Izrael u għajdilhom. Fuq kollox, ġifieri iżma importanti di, wara dak kollu li jedna, fuq kollox ħarsu s-sibtijiet tiegħi għax dan u sinjal bejni u bejnkom minn ġenerazzjoni għall-oħra li jien il-mulej li nqaddiskom. Mela l-fatt li żomm is-sibt qaddis ifisser illi inti il-mulej iqadsik. Mela jekk inti m'intix iżomm is-sibt qaddis, inti verament imqaddes, verament qaddis, morru simgħu it-talim li qed intella fuq dan is-suġġett fejn qed ngħidu mingħajr il-qdusija ma tarax il-mulej, hekk jisimha s-sensiela, marru simgħuha. Kemm importanti li tkun qaddis. Wieħed mis-sinjali li inti qaddis, wieħed mis-sinjali li inti tappartjeni il-mulej, wieħed mis-sinjali li inti tagħalla l-missier huwa il-fatt illi iżżomm is-sibt qaddis. Ħankomplu. Importanti ninnotaw illi f'nofs ir-rakkont ta' Giuseppi hemm l-istorja ta' twelid ta' Peres u Zera li huwa xi ħaġa importanti ħafna ma nixtieq nitkellmu fuq dan ir-rakkont imma nfakkarkom illi Zera kien dak illi ħareġ idejh
meta kien qiegħed fil-ġuftom u rabtulu qafla u qalu dan il-kbir imma mbagħad ħaġa tal-iskantament l-ewwel ma twieled Peres, xi ħaġa li bħala argument anke fost il-poplu tal-għadu sal-lum, minnu l-kbar, dawk li ħarġu minn Zera jew dawk li ħarġu minn Peres. Ninnotaw li ħafna argumenti fil-Bibja dejjem ġejjin bejn l-aħwa, Kajin u Abel, Esaw u Ġakob, Peres u Zera. Peres li ximkien jaqpa jissemma u Zera ximkien jieqaf jissemma. Il-moment il-poplu tagħna kien sejjer l-Eġittu, il-poplu li kien ġej minn Zera ddeċida li jinfiret minn mal-poplu u hawnhekk fejn bdiet storja sabiħa u interessanti ħafna li ma nsibux fil-Bibja, ma nsibuha miktuba fl-inċiklopediji u fil-kotba tal-istorja, xi darba nitkellmu fuqha wkoll, imma Peres jaqpa jissemma. Zera jieqaf hawnhekk ma nisemmawx bih aktar Zera, wara ftit rakkonti fil-Bibja ma jissemmax aktar. Imma Peres jaqpa jissemma anke fil-Testament il-ġdid meta niġu għall-ġenealoġija ta' Jaxua il-għaliex Jaxua huwa ġej mill-ġenerazzjoni ta' Peres. Imma kif qedtilkom dak huwa studju li nagħmluh xi darba oħra. Fatt interessanti naraw li Ġuda ried li joqtol il-Ġuseppi. Għaliex huwa interessanti li bħalma tafu intom illum il-kelma talla it-Tora qiegħda f'idejn it-tribu ta' Ġuda x'Alla afda it-tribu ta' Ġuda bil-kelma tiegħu biex jallima lill-poplu l-iżball li qed jagħmel it-tribu ta' Ġuda huwa li qed iżommu għalih u ma jridx li x-xerjani l hekk mal-Kristjani. U l-istess bħalma Ġuda rid joqtol il-Ġuseppi naraw li t-tribu ta' Ġuda qed jipprova joqtol id-dar ta' Ġuseppi spiritwalment. Għaliex ma jridx iwassallu it-Tora għalkemm illum l-erf it-tagħlim kiber, it-Tora nafu x'inhi qed nistudjawha u qed immexxuha. Dan għall-programm huwa parti minn xi ħaġa li nsibu fit-Tora. Allura għalhekk nagħmluh. Min naħa l-oħra interessanti naraw Ruben isalva l-ħuħ. Illa l-Ruben rrid isalva l-ħuħ u ma ħallihomx joqtluh. U naraw li anke Marjitta u għallu ma sabux, imma Ruben illa għaliex rrid isalva l-ħuħ. Jista' jkun, għalkemm mhix pubblika, jista' jkun ninsewx li Ruben kien tilef ir-rispett ta' missieru għax raqat mal-konkubina ta' missieru u forsi il-fatt li salva l-Ġuseppi, forsi qed jaħseb li seta' jerġa' jirbaħ ġieħu ma' missieru, imma dak huma spekulazzjonijiet li joħorġu mill-istudju tal-Tora. Konklużjoni, x'inhi l-konklużjoni ta' dak kollu li qed nitkellmu fuq illum. Bħal mettilkom ġiex punti minn xi 17, jiġifieri ftit tagħlim kemm braxna naqal wiċċ ta' dak li verament hemm. Imma il-konklużjoni ta' dak li qed nisimgħu ħbib tiegħu huwa dan. Jekk inti żgur li smajt minn Alla bħalma sema Ġuseppi meta ħolhom. Jekk u anke nafu li fl-Eġittu sema minn Alla u interpreta l-ħolm. Jekk inti verament żgur li smajt minn Alla tħalli l-ħadd ikissillek il-konvenzjoni tiegħek. Dak li temmen fih. Bħal fil-każ tagħna Messjanik Malta aħna li ħassejna l-mulej jgħidilna li s-sibt għadu qaddis, il-jum tas-sibt ċorta rridu nżommu qaddis anke llum, ma ħallejniex il-Knisja Moderna tkissrilna dik il-konvenzjoni. Jekk inti ċert, żomm sħiħ f'dak li temmen u wieqaf fuq il-kelma talla. Jekk Alla qed ipoġġilek f'qalbek li s-sibt huwa qaddis. Aħna nafu minn il-mulej kelmu għallus ma s-sibt qaddis li tiżommu, ma tistax tikollha maħmux. Miskina din il-persuna li ġiet marret tilaq il-vont u l-remettiet, anzi għamlet żball, veru żball gravi, illi qalet din li issa nidmet għax kienet qed iżomm is-sibt qaddis, mela ġifieri di talbet li Alla jaħfrilha għax kienet qed tagħmel xi ħaġa li Alla qalna. Mentri fil-fatt, fir-realtà titlob bil-ħnien għal Alla jaħfrilha tal-li Alla kellima sematu u ma tiġtob diħ. Imma dak huma affarijiet oħra. Żomm, jekk inti ċert li Alla kelmek, żomm fuq il-kelma talla u l-wedit tiegħu. Mingħajr kompromess bit-tiegħi. Mingħajr kompromess. Jiena dejjem ngħid. Jekk neqpa' jien biss f'Malta, anki ġo d-dinja, inżomm is-sibt qaddis,
neqpa' nagħmlu. Għaliex għax dik hija l-kelma tal-Alla. Jista' jiġi li ma' pastor irid kontrija, jista' jiġi li ma' arċiprit kappillan u papa jrid kontrija, jistgħu jiġu milli ma' reliġjoni jridu kontrija, dik hija l-kelma tal-Alla u mhux se nagħmel kompromess għal xejn. L-ebda pożizzjoni fil-Knisja mi seġġelni niċħad dak li nemmen fih. It-tieni punt, il-fidi f'dak li temmen ser twaslek biex ikollok terfa' s-salib tiegħek ħabib tiegħi. Bħalma mill Giuseppi, għax Giuseppi kien jemmen f'dak li kien qed joħlom, f'dak li kien qed jgħid, għadda minn dak li għadda. U anke aħna. Imma ma rridux nirċievu li l-ħlas tagħna minn Alla qiegħed hemm. Il għaliex għax il-kelma stess tgħidilna li Alla jħalles il dawk li verament ifittxuh. It-tielet punt, meta tkun fuq nett tal-muntanja, meta tkun int il-mexxej tal-Eġittu, trid taġixxi bil-grazzja u l-ħniena u taħfer il-min weġġak. L-istess bħalma mill Giuseppi. Giuseppi kien it-tieni fil-lista tal-kmand fl-Eġittu, kien wara l-Prim Ministru wara l-Farawni tal-Eġittu. Imma il-ħutu ħafrilhom. Ma ħutu mexa bil-grazzja, ma ħutu wara l-ħniena, u l-istess ħaġa rridu nagħmlu aħna. Anke ma dawk illi jippritkaw kontrina, dawk illi jitseksku fuqna, dawk illi jgossipjaw fuqna u jagħmlu xnijat ħżiena kontrina, u minn anke qal li aħna s-sibt ma ninħaslux, u minn qal is-sibt ma noħorġux mis-sodda, qas ngħidlek il-Kristjani x'ma vvintawx u x'ma kitbux fuqna. Imma aħna bħal Giuseppi illum li qegħdin fil-pożizzjoni li qegħdin fil-glorja tal-Alla grazzi l-mulej, innaħfruhom, inħarsulhom bil-grazzja u bil-ħniena u lesti li nagħlquhom magħna. Dan huwa it-talim ta' din il-paraxa għallum sakemm nerġa' narawkom f'paraxa studju tal-paraxa ieħor f'isem Sħabi ta' Messjanik Malta insellmilkom.